Il-Valletta Local Food Festival se jerġa' jiġi organizzat fil-bidu ta' Lulju li ġej. Mifrux fuq 3 ijiem fil-Barrakka ta' fuq, dan l-appuntament annwali bla ħlas u miftuħ għal kulħadd joffri opportunità unika b'esperjenza fir-rikkezza tal-kultura kulinarja Maltija. Fil-fatt bejn il-ġimgħa 4 u l-ħadd 6 ta' Lulju il-Barrakka ta' fuq se tinbidel festa ta' ikel tradizzjonali Malti. Dan tħabbar it-tnejn war nofsinhar miċ-Chairman tal-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta Jason Mikallef waqt konferenza tal-aħbarijiet flimkien mal-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici, il-Ministru għall-Agrikultura, is-Sajd u Drittijiet tal-Annimali Anton Refalo u l-Kap Eżekuttiv tal-Malta Food Agency Brian Vella. Jkollna ċelebrazzjoni ta' dak kollu li hu Malti, f'dak li għandu x'aqsam mal-ikel u max-xorb. Meta ngħid dak kollu li hu Malti dan huwa festival awtentiku ta' prodott lokali li jibda u jitlaq minn Malta. Il-Ministru Bonnici semma kif l-arti kulinarja ta' pajjiżna fiha nnifisha hija attrazzjoni anke għal dawk li jażlu iżuruna. Aħna għandna riċetti tagħna l-Maltin li jiddistingwuna minn pajjiżi oħrajn. Hija parti mill-libsa kulturali tagħna u aħna qegħdin nistiednu lill-poplu Malti wawċi kif ukoll it-turisti li jiġu f'pajjiżna biex jiċċelebraw magħna tal-aspett kulturali tant sabiħ. Il-festival se jinkludi wkoll stands prinċipali immexxi mill-kok Charles Bone fejn se jsir tissir tradizzjonali Malti mingħand ta' kokkijiet lokali, blużu ta' prodotti tipikament lokali. Fessi bħala Ministeru tramite il-Malta Food Agency illi nagħtu s-sosten tagħna sabiex nippromovu l-ikel Malti u għawċi. Dak illi wara kollox jagħmilna nazzjon, jagħmilna ġens u poplu ħieles. Għaldaqstant naqadna flimkien sabiex niċċelebraw dan il-Food Festival. Min barra l-ikel il-viżitaturi se jkunu jistgħu jsegwu wkoll serati ta' divertiment, varjat bi programm vibranti għal gosti ta' kulħadd.